L-imsieħba soċjali se jkunu fil-qalba tad-deċiżjonijiet li se nieħdu fl-oqsma ekonomiċi, soċjali u ambjentali. Sqar dan il-Ministru responsabbli mid-dialogu soċjali Carmelo Abela fl-ewwel indirizz tiegħu lill-imsieħba soċjali. Dan kif l-imsieħba soċjali ltaqgħu f'laqgħa konġunta tal-Musac u l-MCESD sabiex jiddiskutu l-prijoritajiet tal-Kummissjoni Ewropea fis-Semestru Ewropew li jmiss u t-tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Abela saħaq li d-dialogu soċjali qed jaqa' direttament taħt l-Uffiċċju tal-Prim-Ministru b'turija ta' kemm il-Gvern huwa impenjat biex jagħti widen lill-proposti li jitresqu mill-imsieħba soċjali. Dina hija xi ħaġa importanti li l-imsieħba soċjali jkollhom anki il-vuċi tagħhom li tinstema' dwar is-Semestru Ewropew. Is-Semestru Ewropew biex nagħmluha f'qasir żmien huwa dak kif aħna bħala pajjiż naħdmu aktar organizzat aħna bħala pajjiż, però wkoll fil-qafas tal-Unjoni Ewropea fejn aħna għandna ċertu obbligi li l-Unjoni Ewropea tara li aħna nżommuhom fosthom li jkollna budget li jkun sostenibbli. Alexia Zammit mill-Kummissjoni Ewropea spjegat li s-semestru ta' din is-sena jagħti direzzjoni ekonomika ġdida li fost l-oħrajn tinkorpora l-miri ta' żvilupp sostenibbli tan-Nazzjonijiet Magħquda u li ssir tranzizzjoni lejn l-ekonomija l-ħadra. Min-naħa tiegħu ċ-chairperson tal-MCESD John Bencini qal li fil-qafas tas-Semestru Ewropew l-imsieħba soċjali talbu li jkunu kkonsultati aktar fil-proċess li wasal għal rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal pajjiżna. Dal-proċess li jasal għal country specifications meta inti l-Ewropa sa tgħidilna lilna isma' hawnhekk sejrin tajjeb hawn le hawn tridu timpruvjaw. Aħna jidrilna illi sakemm jasal dak il-proċess fl-aħħar irid isir u nippretendu li jsir konsultazzjoni ma' social partners ta' Malta. Dwar it-tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, il-Ministru Abela sostna li jifhem li ħafna huma mħassba dwar kif dan se jolqot liċ-ċittadini u lin-negozji. F'dan il-kuntest, il-kap tas-Segretarjat tal-Unjoni Ewropea u Brexit fih dan il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u dawk Ewropew, Glenn Mikallef spjega kif il-Gvern ippubblika avviż legali li jitlob liċ-ċittadini Brittaniċi f'pajjiżna jirreġistraw irwieħhom. Ta' wkoll preżentazzjoni dwar is-sitwazzjoni preżenti tar-Renju Unit mal-Unjoni Ewropea. Fost oħrajn qal li bħalissa żewġ naħat qegħdin jippreparaw għal fażi li jmiss tan-negozjati fejn sal-aħħar tas-sena trid tiġi stabbilita relazzjoni permanenti bejniethom għall-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.